ta' nofs il-lej fil-palazz fejn naħdmu u ġat waħda tinkiteb li gerxet il-kolla sa anka lil-pejxu. Is-sinjura qamet ħanxar għax l-istatwa li kellha għebet. Ir-rid sartu antika u rid tal-familja qalet. Jien ma nafx tarala. Tixxammu rata mqaret. Kontet ngħidilkom għax dil-koka qasmet li qalbi bir-riħa. Anka Bertu l-porter sparixxa. Fejn maru ġej lura jien ma nafx u kolli nammetti għalhekk għandi naqadiqa. Insomma, tkunu law, għaddu, niftuħ dejjem il-bib u kif tkunu magħna naqraw xi ktieb. Ma nafx jien. Dil-istatwa l-ġdida jiena ma nistax nidra, imma vera kera min jaf minn fejn ġabuha, minn fejn xtrawha tajt. Ma nkejdu naqalil inti jom naqa' parir kultant, ħankompli l-istorja fejn ħallejta żur. L-orkestra intunat, l-udjenza siktet u s-separju nfetaħ. Tajċ kemm feraħ il-prinċep meta l-ewwel xena kienet replika eżatta tas-sala tal-palazz. Fuq il-palk feċċ it-tenur li kellu l-parti prinċipali libes il-biż debien jżomm mera fit waħda u għanqut eneb fl-oħra. Mar-ritmu tal-valz li bdiet iddoq l-orkestra, it-tenur beda jisfen u jkanta pappa, pappa. Jien il-prinċep perfett u bħali żgur ma' u imkien. Fitxu, żgur ma ssibux matul il-medda taż-żmien. In-nies fl-udjenza bdew iħarsu lejn xulxin iżda ħadd ma żarda jħares lejn il-prinċep li sissa kienet kellu tbissima mċarta fuq fommu. F'daqqa waħda s-separju vivaċi tal-palazz inbidel f'wieħed mudlam u r-ritmu ferriħi tal-valz inbidel f'wieħed lamentuż. Ix-xena ħadet lill-udjenza fil-pjazza tal-Belt. F'nofsa kien hemm ċorma tfal ċkejknin lebsin il-bies tradizzjonali tal-bliet u l-irħula tar-Renju. Huma bdew ikkantaw mal-mużika. Aħna tfal ta' din l-art ħelwa u bl-eżempju ta' missirijietna aħna dejjem imxejna sewwa. Iżda llum, iva llum wasal il-jum u l-koll ngħidu issa daqshekk. Għal dil-ħajja miżera li qed ngħixu kuljum u millum il-qudiem sa ma nieħdu dak li huwa mistħoq f'dan it-teatru u għal dan il-prinċep ħadd minna mu se jkanta jew idoq. Il-mużika waqfet ħesrem u s-separju ingħalaq f'tebqatajn. Fit-teatru waqa' skit perfett. Il-mużiċista l-orkestra għamu f'salt wieħed, il-maestro dar lejn l-udjenza, ħares dritt fajnejn il-prinċep, qasam il-bakketta minn nofs, xeħita mal-art u telaq wara l-kwinti bil-mużiċisti warajh. Ħadd ma tniffes jew lissen kelma, il-prinċep rid l-art tibilgħu. Iżda wara li xokk u ġie f'sensieħ ħakmitu rabja kbira. Ħareġ sparat mit-teatru u telaq dritt għall-palazz. Fl-orizzont bdiet berren mal-tempata u s-sajjetti kont tistħajjilhom srib tal-fidda jisfnu bejn sema u ilma. Qatt f'ħajtu ma kien jobsor li niesu setgħu jumiljawh b'dan il-mod. Fil-pront sejjaħ lill-konsli kollha tiegħu biex jara kif seta' jwiddibhom għal din ir-rewwixta. Issa jkunu jafu x'inhi tbatija. Beda jgħajjat il-prinċep minn fuq it-tron. Għadhom ma jafux xi tfisser li tkun fuq da tron u x'sagrifiċċji jrid nagħmel għal dil-kuruna. Sire, jien nissuġġerixxi li dawk kollha li ħadu sehem f'din l-opra jiġu multati. Instema' jgħid wieħed mill-konsli. Multa biss wara li jumiljawni sfaċċatament. Ftit wara qabeż konslu ieħor u qal, Maesta, jien naħseb li għandek tagħlaq it-teatru u ma tħallihomx idoqqu jew ikkantaw iktar. Il-prinċep baqa' sieket. Wara ftit ħin jarbel din l-idea qam bil-wieqfa u stqar bleħen sod. Niddikjara li millum il-qudiem l-ebda persuna ma tista' ddoqq, tkanta jew tirreċta f'dan ir-renju. Min jinqabad jikser din il-liġi se jkun ikkundannat għal forka.
ta' reġa' tidoq l-arloġġ, il ħajkolli nerġa' mmur.